Il-gvern għamela ċar illi la darba huma fil-poter jistgħu jagħmlu illi jridu. Hekk intqal fl-Editorial Times of Malta fil-ħarġa ta' tnejn wara li l-ebda membru tal-gvern ma kien preżenti għat-tnedija tal-proposti ġodda sabiex jittejbu l-standards fil-ħajja pubblika. L-editur saħaq illi ġeneralment xi ħadd ma jattendix għal xi avveniment b'intenzjoni biex iwassal risposta partikolarment għal avveniment uffiċjali li jkunu mistednin għalih. Għal-daqstant jista' jiġi konkluż illi jew moġbuhomx il-proposti jew ġew jaqgħu u jqummu minnhom. L-editur kompla jgħid illi dan kien eżempju prattiku ieħor ta' kif taħt gvern tal-Labor l-istituzzjonijiet iridu jaħdmu skont id-daqq tal-fifra tal-istess Labor. Huwa insista li Times of Malta batu domandi lill-OPM dwar għal liema raġuni ħadd mill-gvern ma attenda iżda baqgħu mingħajr tweġiba min-naħa tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Il-proposti mresqa mill-Kummissarju għall-Standards fil-Ħajja Pubblika George Hisler flimkien mal-Organizzazzjoni għall Kooperazzjoni Ekonomika u l-Iżvilupp kif ukoll Kummissjoni Ewropea huma primarjament immirati sabiex tissaħħaħ l-integrità tal-uffiċjali eletti. Madankollu, ċertament, qabel dawn il-proposti jiġu implementati u rispettati jrid ikun hemm ċertu sinjal ta' commitment partikolarment mill-partiti politiċi, speċjalment mill-partit politiku fil-gvern illi injora għal kollox dan l-avveniment. L-editur saq illi l-membri tal-kabinett ta' Abela ma jiddejqu xejn jippuppaw sidrhom biex jaqtaw żigarella iżda għal-avvenimenti bħal dawn m'għandhom xejn. U insista illi għal darb'oħra ntwera illi ir-rispett lejn l-standards fil-ħajja pubblika huwa difett enormi għall-gvern tal-Labor kemm taħt Joseph Muscat kif ukoll taħt Robert Abela.